Evidentement dan huwa budget ta' gvern illi għajja. Budget li ma jaħsibx għal għada. Gvern bla pjan fit-tul illi ma femx illi s-sitwazzjoni fil-pajjiż illum hija kawża ta' tmexxija ta' xejn mhu xejn ta' Robert Abela. Din kienet l-ewwel reazzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista wara li l-Gvern ppreżenta l-budget tas-sena d-dieħla. Bernard Gregg saħaq li qed ngħixu fi żmien straordinarju wieħed kien jistenna miżuri straordinarji imma minflok dan kien eżerċizzju ta' riċiklaġġ ta' snin ilu, nuqqas ta' idejat u kreattività, nuqqas ta' aspirazzjoni biex il-pajjiż jagħmel qabża fil-kwalità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li dan kien budget bi proposti intiżi b'effett immedjat mingħajr ma jindirizza problemi fit-tul li pandemija bħal din inevitabbli li ġib u saħaq li Robert Abela iktar moħħu fl-elezzjoni milli li jsaħħaħ l-ekonomija bi pjan konkret biex jevita li l-ekonomija tidħol fi kriżi aħseb wara kemm għandu ħila jitrasforma. Aħna rridu ekonomija li taħdem għan-nies. La dan mhux qed jagħmlu l-Gvern ser nkunu qed nagħmluh aħna fix-xhur li ġejjin bi pjanijiet konkreti. Bernard Gregg saħaq li fil-budget ma rajna ebda traħħis fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma u fil-prezzijiet tal-fuels u saħaq li l-Gvern innesa lil frontliners lill-għalliema l-istidien tan-negozji. Dan fil-waqt li ma serraħx moħħ l-anzjani li nsabu nkwetati bil-pandemija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li Robert Abela nnesa jsemmi kif se jerġa' jolli isem Malta wara sensiela ta' każi ta' korruzzjoni. Pajjiżna għandu bżonn direzzjoni, għandu bżonn kompetenza, serjetà u galbu fit-tmexxija. Fuq kollox għandu bżonn tama. Tama li jista' jtieħ biss il-Partit Nazzjonalista. Li kull meta ġifdat fit-tmexxija tal-pajjiż dejjem olla lil pajjiżna l fuq u saħħaħ l-ekonomija ta' pajjiżna. Bernard Gregg saħaq li l-iktar pożittiv tal-budget kien frott ħidma tal-Partit Nazzjonalista li daħħal lil pajjiżna fl-Unjoni Ewropea li permezz tagħha se nġibu fondi bżonjużi. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm il-Viċi Kapijiet tal-Partit Nazzjonalista David Agius u Robert Arrigo flimkien mad-deputati Robert Cutajar, Mario De Marco, Claudio Grech u Kristi De Bono.